Sa mill-ġimgħa filgħaxija l-ħwienet bdew jibgħatu l-messaġġi lill-klijenti tagħhom biex jafżawhom illi millum jibdew is-sales. Dalgħodu ġejna l-Belt Valletta biex naraw kemm in-nies għadhom jistennew is-sales biex jixtru. Istenna żmien is-sales biex forsi ddur xi ftit. Insomma, sekk ma ssibx xi oġġett kont trid inti ta' jkun. Ifek ikollok rigal biex tagħtih għall-miliet mhux ħadd tixtrih wara l-miliet. Ma ikollok xi ħaġa mhux maġra li qed tiġi tixtriha fis-sejl. Nixtru ġejna rġajna, bqajna nixtru. Biex għallin affarijiet li ma ġaħaf prajsu. Mhux is-soltu noħorġu partikolarment għas-sejl speċi, ġast insertajn għadna ġurnata sabiħa noħorġu. Mhux neċessarjament ikollok bżonn xi ħaġa tixtriha. Oħrajn ħadu l-opportunità li jgawdu ftit it-temp b'nazzi flimkien ma' familthom f'dawn iż-żminijiet ta' festi. Ġejna naraw xaw, ma mhux pratikament biex just sales biex noħorġu naqra u la qegħdin holiday bħalissa ngawdu naqra l-atmosfera. Ġejna daqsxejn gawdu wkoll l-atmosfera ta' hekk. Ġejna l-familja kollha, ġiet uħti minn hawn u kollu qed induru naqra kollha flimkien. Iżda n-nies kemm iħossu li għandna sales ġenwini f'pajjiżna? Sepp li huma ġenwini sales ma' Insomma, ifhem. Jibdew bil-mod u mbagħad ikomplu. Tajbin. Ħafna. Tajjeb ħafna u hemm kollox. 50% off l-għadda tal-miliet tajjeb ħafna naħseb. Aħjar minn ta' barra żgur għax li tara fuq it-television tal-Italja u hekk ikun hemm miktub li jitqu bihom u hekk. Imma ta' Malta qatt ma kellna problema, dejjem sibna li ġejna nfittxu dejjem sibni u dejjem sibni ħbinqas. x'jgħidulek mis-sales Maltin ġenwini? Mhix ħażin, ifhimni. Skontu l-istok li jkollok ma jkunx antik. Naħseb in ġenerali li niddejjaq li hawn joħorġu l-ħwejġ antiki normalment. Dik li iktar li. Ma tax tifhem fil-ħwejjeġ għalhekk. Mhux dejjem, jiddependi hu. Skont ċertu ħwienet. U mal-ħin in-nies bdew jirrankaw biex tiq ir-Repubblika intliet b'mijiet ta' nies li tantaw xortihom forsi jsibu xi skont. Iżda li żguru lil Maltin iħobbu jonfqu.